Flaqa li kellu Bernard Grech fis-Siġġiewi, diversi bdiewa tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar id-diffikultajiet tagħhom, speċjalment diffikultajiet finanzjarji, fejn sostnew li l-gvern jista' jagħmel ħafna aktar fejn tidħol għajnuna. Din kienet okkażjoni li matula numru ta' bdiewa esprimew l-inkwiet tagħhom dwar in-nuqqas ta' xita u t-tibdil fil-klima. L-istess xita li hija essenzjali biex jiġu kultivati il-prodotti. Il-bdiewa, apparti li qasmu d-diffikultajiet tagħhom, dawru lil kap tal-Partit Nazzjonalista mar-Raba fejn spjegawlu bosta elementi tas-sena tagħhom kif ukoll qasmu rakkonti mill-passat, kemm il-ħajja kienet ferm differenti u aktar sempliċi minn dik tal-lum. F'kummenti li tal il-Net News, Bernard Grech sostna li l-politika tal-Partit Nazzjonalista hija magħmula minn nies. Bekk il-politiku irid dejjem jisma' d-diffikultajiet u l-esperjenzi varji tagħhom. Immorru fil-lokalità fejn ikolli l-opportunità mhux biss nisma' manka wkoll nesperjenza u nħoss bidejja u nara bajnejja ir-realtajiet li qegħdin jgħixu n-nies. Mhux biżejjed illi nitkellmu mal-bdiewa ġol-uffiċċju, irridu nitkellmu mal-bdiewa fuq il-lan tax-xogħol fl-għelieqi tagħhom biex huma juruk ukoll juruna u jaqsmu magħna l-isfidi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, apparti laqat mal-bdiewa, iltaqa' ma' bosta nies fis-Siġġiewi minn sferi differenti tas-soċjetà fejn qasmu miegħu l-inċertezzi tagħhom dwar il-futur ta' pajjiżna filwaqt li tkellmu dwar it-tama tagħhom għal pajjiż aħjar. Bl-aktar tema li semmiet tkun l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Il-bdiewa jispjegawlek li qed isibu ftit għajnuna ħafna wedi imma ftit għajnuna. Bernard Grech sostna li l-missjoni tal-Partit Nazzjonalista hija dik li jreġġa' lura t-tama f'qalb il-poplu, filwaqt li insista li l-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjonijiet. Bernard Grech stqarr li l-Partit Nazzjonalista lest tal-isfidi li għandu qudiemu l-pajjiż u jinsab ħerqan sabiex matul il-jiem li ġejjin il-messaġġ tal-partit jasal għand in-nies biex iwassal il-bidla li tanti meħtieġa fil-livell Ewropew u dak lokali. Partit Nazzjonalista ħaj illi jinżel fil-lokalità u flimkien mar-residenti rridu nkomplu dan id-dialogu għaliex anka fis-Siġġiewi il-Partit Nazzjonalista jista' jkun tmexxija aħjar mhux biss fuq livell nazzjonali, mhux biss fuq livell Ewropew, imma anke fuq livell lokali fil-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi. Matthew Polidano għal Net News.